L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li jrid jerġa' jsir kap tal-partit fl-elezzjoni tax-xahar id-dieħel spiċċa jħallas it-taxxa dovuta minnu lid-Dipartiment tat-Taxxi f'Ġunju li għadda. Dan fl-istess perjodu li Bernard Gregg kien ħabbar li reżenja minn kap nazzjonalista u minnu fih Delija ħabbar li jrid jerġa' jilħaq floku. Dan joħroġ mir-rapport ta' due diligence li ġie ippubblikat it-tlieta wara nofsinhar mill-Partit Nazzjonalista wara proċess li qarbel li żewġ kontestanti għal kap ġdid nazzjonalista li da maddej għal dawn l-aħħar 6 ġimgħat. Fid-due diligence li kien sar fl-aħħar elezzjoni għal kap 5 snin ilu, Bernard Gregg ukoll kien inqabad li ma kienx ħallas eluf kbar f'taxxa dovuta. L-istess rapport stissa ħareġ ukoll kif Delija għandu proċeduri quddiem il-qorti relatati mas-separazzjoni mal-eks mara tiegħu. Hawnhekk intqal kif dwar Adrian Delija hemm allegazzjonijiet ta' vjolenza domestika iżda ma ttieħdu l-ebda passi kontrih. Fl-introduzzjoni tar-rapport dwar Adrian Delija ġie nnutat kif fi żmien meta kien kap bejn l-2017 u l-2020 kien hemm qasma interna evidenti fih dan il-partit tant li spiċċat qaċċat mill-pożizzjoni u floku tpoġġa Bernard Gregg. Fil-parti tar-rapport dwar Elix Borg ħareġ kif id-deputat Awċi kien instab mill-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika li tkellem b'mod skorrett dwar l-art ta' Forti Xambrej. Dan filwaqt li rapport jgħid li l-medja lokali kemm il-darba kienet irrapportat dwar l-ambizzjonijiet ta' Borg biex ikun kap nazzjonalista. Dan ir-rapport ta' due diligence li beda mill-aħħar ta' Ġunju tmexxa mill-mara tal-eks Ministru Nazzjonalista George Pulicino, Lord Pulicino. Ray Bezzina li jtillemenija ta' Pulicino bħala Ministru illum qed imexxi l-kampanja tal-Elix Borg tant li wkoll ħeġġu biex joħroġ għal kariga u jittradixxi l-ftehim li kien hemm ma' Delija. Minkejja dan il-membri l-oħrajn li għamlu din l-analiżi baqgħu ma tħabbrux minn huma għal iżjed minn darba wan jistaqsa li tmexxija nazzjonalista min kienu. Sanittant fi stqarrija mill-Partit Nazzjonalista ingħad li n-nominazzjonijiet għal kap nazzjonalista se jinfetħu il-ħamis li ġej f'nofsinhar u jalqu it-tlieta l-ġimgħa d-dieħla f'nofsinhar. Dan ifisser li n-nominazzjonijiet se jinfetħu aktar minn xahrejn wara ir-riżenja ta' Bernard Gregg. F'din l-istess stqarrija tħabbar li l-elezzjoni għal kap nazzjonalista se ssir is-Sibt 6 ta' Settembru meta ikunu għaddew kważi 3 xhur mir-riżenja tal-kap. Minn barra hekk se jkun hemm elezzjoni bikrija kemm fis-27 kif ukoll fit-30 ta' Awwissu għal dawk it-tesserati li mhux se jkunu jistgħu jivvutaw dakinhar tal-elezzjoni.